Preview. Preview. Antonella Bela Wayne Mikalla fiselmulkom jagħtukom merħba għal 11 il-programm mis-sensiela Formula Predictor tieni wieħed għal dan l-istaġun 2026 dan għaliex nhar il-ġimgħa li għadda ħriġna l-programm tal-previżjonijiet u kif qed taraw fuq warajja il-bandiera tal-Awstralja dan ifisser li Eva Wayne sa fl-aħħar verament wasalna biex nibdew nhar il-ħadd ikollna l-ewwel tellieqa u l-istennija verament issa waslet biex tintemm. Formula 1 nisbek u l-axħar nistgħu naġġeneraw il-karozzi fuq it-trakka b'mod kompetitivament. Ovvjament tkun tariqa interessanti ħafna x'għatkun l-ewwel tellieqa bir-regulations il-ġodda. Tajjeb ħafna, mela nfakrukom naqraw wkoll il-format tal-logħba tagħna, prattikament irridu nipprevedu is-sorpriża, delużjoni, il-pole position u l-podju għandna l-punti li mbagħad se ntellawkom ukoll mal-grafika. Ir-regola fundamentali ta' din il-logħba tagħna hija illi jien u Wayne irridu nagħmlu bil-fors previżjoni differenti biex niftehmu jekk Wayne jitfa' it-tieni sewwieqa jien ma nistax ngħid sewwieqa irrid ngħid sewwieq B, allura irrid ikun hemm naqra strateġija u ħsibijiet on the fly ukoll fuq min u kif naħsbu illi ser inġibu ukoll il-previżjonijiet tagħna tajbin. Mela, nibdew daqsant bl-ewwel previżjoni tagħna Wayne x'taħseb? Eżattament. U ħanibda jiena li tkun l-akbar sorpriża tal-Grand Prix tal-Awstralja u għal din ħanatu ġiex punti kif qegħdin taraw fuq il-grafika. Mela, l-akbar sorpriża jiena kont qed naħseb fuq ħaġa ma issa qed nirrekordjaw qed tiġini ispirazzjoni fuq xi ħaġa oħra u l-ewwel karta li ħanilha pal Melbourne hija debut tal-ħolm għal Arvid Lindblad li jirnexxielu jikseb il-punti. Ma kellhomx pre-season ħażin ir-Racing Bulls u minkejja l-fatt li forsi din it-trakka naqra komplikata xi hija trakka semi-ċittadina, eċċetera, jiena naħseb illi l-fatt li għandna karozza tajba setejn il-Lindblad jieħu il-punti fid-debut. Hija karta riskjuża naf, meta niftakru x'ġara s-sena l-oħra b'ħaġar, imma din hija l-Formula wieħed u ma tistax tgħid x'jista' jiġri. Wejn issa toħroġ? Jiena bħala sorpriża ħamur għall-Midfield ukoll u ħannejt doppja ħass fil-żona punti. Naħseb li l-ħaż għandhom fejn ikunu karozza mal-best of the rest. Għandhom ġi sewwieqa tajbin ħafna, Ocon huwa sewwieq konsistenti u Berman nafu kemm impressjona staġun li għadda, ġifieri naħseb li għandhom ikomplu fejn ħallew is-season li għadda ħarsu jkomplu jimpressjonaw. Tajjeb ħafna, mela mill-akbar sorpriża se mmorru issa għall-akbar diżappunt u inħalli f'idejk Wayne biex naraw naqra f'min qed tittama li jġiblek iż-żewġ punti. Jiena naħseb ħanra karta naqasej fuq ngħid sfortunatament doppja DNF għall Aston Martin. Jiena ma ngħidx li dik il-Magna Honda kif qiegħda bħalissa ħajrnexxielha tagħmel a whole race run, speċjalment b'karozzi oħra fuq it-trakka.
l-affarijiet ma tantx jidru sbieħ għall-Magna Honda nittamaw li għalfin li ma jkollix back market bħalma kien ikollna fi żmien tan-90s nittama li Magna Honda tiġi solvuta. L-ewwel hold-up tal-istaġun, proset. Mela, però kienet mistennija wkoll mid-dawl tar-regolamenti mela on the fly ħanilab karta oħra riskjuża jiena darba u minkejja l-fatt li l-Ferrari sejra tajba jien ħammur għal Sir Lewis Hamilton barra mill-ewwel ħamsa. Nemmen li hemm karozzi oħrajn li jistgħu jispiċċaw qabel is-sur Weech u għaldaqstant nemmen li minkejja l-tjubija tal-Ferrari ma naħsibx illi Sir Lewis Hamilton se jirnexxielu jiġi mal-ewwel ħamsa jidispjaċini jekk forsi iddiżappuntajt li xi supporters ta' Hamilton jew xi supporters tal-Ferrari. Però it is what it is. Immorru għall-item li jmiss illi huwa min naħsbu li ser jieħu il-pole position u iż-żarbun jinsab f'idejja hawnhekk se nilab safe u se mmur għal George Russell jiena. Nafu kemm il-Mercedes qiegħda tajjeb bħalissa u nemmen illi George ħajibda bil-briju billi jikseb il-pole position għal dina l-ewwel tellieqa. Wejn? Jiena ħammur għal Max Verstappen. Moħħi Russell kelli, però ħattuli, imma ħammur għal ħabib tiegħu għal Max Verstappen. Naħseb li jiena konfidenti bil-Magna Ford, jiġifieri naħseb li Verstappen ħajkun qiegħed hemmhekk viċin ta' Russell biex jiġġieled għal dan il-pole position. Interessanti. Tajjeb ħafna. Mela, ejja ħalli flimkien naraw min ser jispiċċa fit-tielet post u mill-ġdid tieħu over and Wayne. It-tielet ħanejt ħaneġġel sem il-Verstappen hawnhekk. Nemmen li għandu ċans aħjar iġib pole milli jirbaħ it-tellieqa naħu l-race run, però nafu x'kapaċità għandu dan il-driver u top 3 nemmen li se jieħu ġewwa l-Awstralja. Sewa wis, mela, inti se tmur għal Max jien ħanilab karta riskjuża ta' hawnhekk. Bollieri, u jiena nemmen illi din il-bandiera li qed taraw fuq l-isfond se terġa' titla' fuq il-podju nhar il-Ħadd. Ekku l-aħwa, Oscar Piastri. Jiena nemmen illi dis-sena Oscar irid jagħti risposta u ninsab fiduċjuż illi quddiem il-poplu tiegħu ser jirnexxielu jikseb dak il-podju illi wkoll jista' jibda jikkalma ftit l-supporters tal-McLaren rigward il-kompetittività tal-karozza l-menu jiena qed nispera ngħidu hekk. Imma ejja issa naraw għadna nibdew biex nibda neqret minn issa. Tajjeb ħafna, mela, min naħsbu li ser jiġi fit-tieni post? Min naħsbu li ser jiġi fit-tieni post u jiena semmur għal għandek qed noqgħod attenta wejn għandu rebħa, Valleri. Mela. Max Verstappen ta' ħan irriskja. Jiena ħammur għal Max illa li x'nemmen illi bħala sewwieq nafu x'talent għandu, nemmen illi ser jisfida għal rebħa tat-tellieqa u nemmen li anke ċirkostanzi li jistgħu jiġu fit-trakka bħal din jistgħu jgħinuh. Ħanaraw biex jireġ wejn. Jien it-tieni post bidlet noqgħod on the fly, imma il-Ferrari insejthom naqra xi kont qed nikkonsidrhom, però għalhekk naħseb li t-tieni post ħanitfa' Charles Leclerc u ħanitfgħu għal fatt li l-Ferrari għandha vantaġġ kbir fl-starts.
Allura nemmen li Leclerc jaf mhux se jikkwalifika daqshekk tajjeb. Però jekk dik il-Ferrari toħroġ sparata minn fuq il-line, l-Awstralja nafu li biex trakka faċli biex taqbes, għalhekk naħseb li Leclerc għandu ċans tajjeb iżomm postu fuq il-podium. Sewa wis, argument interessanti ħafna. Mela, ħalli naraw hekk il-biża tiegħi hix konfermata. Min taħseb li serbaħ, min naħsbu serbaħ il-Grand Prix? Ħanaraw naqra Wayne biex jireġ. Għabak għamil zbal, Antonello, xċina għan naħodulek il-Russell. Suspettajt. Ma efimni, l-ordni tatlu, l-ordni tagħna li nibdew irid jalterna, voldiri ġustament irridu jiġifieri nkunu ġusti, kompli. Eżatt, kif qedlek għamin naħseb li Russell il-Mercedes għajkun naqwa karozza, Russell huwa lest biex jissilet għal-kampjonat. Naħseb li f'karozza tajba taħt idejh, naħseb li Russell għandu fejn jimpressjona ħafna supporters sa' Formula 1 dan l-istaġun u nemmen li ħajibda brebħa fl-Awstralja. Mela, jien diġà kelli l-plan B lesta voldiri għax kont nafx kien se jiġri u l-plan B tiegħi huwa karozza Ferrari Charles Leclerc għaliex ejja ngħidu kollox. Inti semmejt l-argument ta' tluq, Wayne. Jiena se nsemmilek ukoll il-fatt li l-Ferrari jidher li għandhom karozza tajba dis-sena dik il-Macarena rear wing kif sejħula kapaċi tagħmel id-differenza, però laħat li Russell jiena mort għall-alternattiva ta' wara li Leclerc ma ninsawx li l-Ferrari ukoll għandhom tradizzjoni tajba ġewwa l-Awstralja. Mela, daw kienu l-ewwel lot ta' previżjonijiet min-naħa tagħna, Wayne, final thoughts? Bħamet, nispera li nittama li jkollna l-ewwel teliqa tajba, nittama li il-karozzi kollha joħorġu fl-istart biex ikollna xi massakru off the line. Però il-fija nittama li daw ir-regulations iġibulna improvement fl-sport. Kemm għas-support skemma timiet, kemm għal-competition kif ukoll biex naraw it-tliqa u konna nittama li jkollna tliqa iktar interessanti milli kienet ikollna is-season li għadda, b'iktar overtakes. Però eżatt kif qed fil-bidu Formula 1 is back naħseb kollha kemm aħna kontenti. Eżattament. Mela, jiena ukoll ħerqan biex narassa se jiġri issa lill-paroli wara ma jispiċċa u nisperaw li nibda ukoll l-istaġun tal-Formula Predictor bit-tajjeb għalkemm issa rridu naraw se jiġri wkoll. Mela, infakrukom illi dan il-programm se ssibuh ukoll disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx titlu hemm tagħtu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi ser noħorġu minn żmien għal ieħor. Għada l-ħamis jirritorna l-programm id-bassir jekk ma jinqala xejn fejn hemmhekk se nitkellmu fuq futbol, però Formula Predictor ħajirritorna bħallum ġimgħa fl-istess ħin bil-previżjonijiet għall-Grand Prix taċ-Ċina għal daqstant. Antonello Bela Wayne Mikallef jawguralkom is-serata tajba u niltaqgħu m'għandhomux. Ħudu ħsieb.